Lura fil-program tagħna The Celebrity Night kif għadnilkom fl-introduzzjoni tal-program illum Anna Mana mhux biss il-kantanti mill-Malta Eurovision iżda wkoll Anna Mana żewġ atturi u fil-fatt ħanibdew l-intervista issa ma mhux ħanejdu attur biss imma l-personalità tal-mument kif il-fatt introduċejnih fil-bibonet tal-programm għaliex għaddej fuq nota pożittiva ferm. Ben Kamillo, ħaġa għal-darbuħa nilqak f'dan il-programm u nirringrazzjak li aċċettajt l-istedina. Ben, bdejt bħala modell, minn kelli għadek żgħir ħafna, nistgħu ngħidu, issa il-karriera ta' modell għaddej sew waħda sew fija, konna ngħidu li issa qed tieqaf minnha qed toħroġ minnha jew beħsibek kompli fiha. Sar sajt li għetni għafminna, le, hija xi ħaġa li tipu tul affarijiet kif jiġu. Il-karriera fl-industrija tagħna hija xi ħaġa li ovvjament inti tipprova dejjem tagħmel l-aħjar tiegħek, imma mbagħad skont inti kif titrattak lura l-industrija, inti terġa' tirreġixxi għaliha, jiġifieri skont id-domanda li hemm, paspeċi inti tirreġixxi għal dik il-domanda li jkun hemm, fis-sens li jekk bniedem ġi saqsin isma' nixtieq nagħmel riklam niżalilek bħala modell, napproċċja b'dak il-mod. Jiġifieri ma setax tgħid li qed nieqaf minn ħaġa u nispeċċa minn oħra, is-sabiħa tagħhom għal ishom kemm il-modellar kif ukoll ir-rexxtar ishom għandhom ħafna affarijiet li tippreżenta, għandhom ħafna affarijiet li huma simili, allura tista' titgħallem minn ħaġa u tipprova tuża' f'dipartament ieħor. U minnhom il-modell rek u ngħidlek jishom ġew proposti oħra li inti aċċettajthom u jidher li għamilt suċċess fihom ukoll. Dik l-ewwel hija tar-rexxtar, l-ewwel konna narawk fi klikka u issa strada stretta u reċentement rajnik tippreżenta l-Malta Eurovision. Li jkolli ngħidlek li ħafna kellhom mistoqsijiet kbar dwar se jagħmel dan l-attur fuq il-palk. Meta inti ġiet improvvizza ħafna. Jien kelli l-ewwel mistoqsija, jien kont l-ewwel kelli dik il-mistoqsija. Nibdew minn din, mela, meta ġiet l-istedina biex tibda tirrexta, kif ġiet il-ħajra? Għax ikun issa kulħadd jaf li inti ġej minn familja artistika li modellar kważi kien qed itriq naturali tiegħek ma fir-rexxtar u l-preżentazzjoni ma kienx daqstant awtomatika le. Kienet storja twila ruħ qassara, bażikament dak iż-żmien kont qed nistudja l-università, kont qed ngħaddej bil-kors tiegħi. U kont ħadd scholarship biex imur nitgħallem barra, kont imur nistuda l-Irlanda u l-verità hija li dak iż-żmien jiena kont waqgħet homesick ħafna u kont vera xtaqt kont sarajla dak iż-żmien maqadni ma' miss boy ħafna jiena dak iż-żmien kont vera kont qed nimsi għall-familja kollha bażikament u vera xtaqt niġi lura u kien hemm persuna li hemmhekk fl-università li privattini qalt li isma' qed li biex tipprova inti tkun iktar tħossok iktar at home qalt li għalfejn ma tmurx tipprova ta' soċċja rusek ma' xi klabb. U dak l-università fil-kont jiena kien jispeċjalizza fil- u kien università tal-għallima kollha, imma speċjalità tagħhom skużani kien ir-rexxtar. U jiena dak iż-żmien jista' ma kelli esperjenza ta' xejn, ma kont naf xejn dwar is-suġġett u mort biex napplika għall-pantomime tagħhom li hija issa s-serata l-kbira tagħhom li fl-aħħar tas-sena jdumu sena sieħa jipprattikaw għaliha. U jiena mort hemmhekk bi ħsib li nodixni għall-backstage litteralment jiġifieri jiena ma kontx nafa xi xin sejjer. Ħaġa ġib il-oħra, għajt ma' direttur li kien hemm hekk Rani, jiena meta kont ħamur biex napplika għalli minn fejn inti ġej tagħmel hawnhekk qed nispjega l-istorja tnajdu kif jiena vera homesick u jsu ħafti tgrazzja miejda u qalli isma' li m'għandekx tagħmel backstage għalli ngħix hekk tħu sew. Għatlu dispieċina għatlu ma naf inkanta, għatlu naf nisfena u ftit inqas naf nirrexta. Għatlu mhux problema, għalli nalmuk. U biex ma ntawwalx daw spiċċaw jishom ġiluna nagħmel auditions, spiċċajt ħadd il-parti u spiċċajt batuni għal-lezzjonijiet u spiċċajt għamil 6 xhur ħlif sorry aparti il-kors tiegħi spiċċajt nagħmel daw il-lezzjonijiet. U hemmhekk bdiet tista' tgħid il-karriera tiegħi. Kienet xi parti kbira ġifieri ma nista' ngħidu ma morx ħażin. U minn hemmhekk mbagħad ġiet normal tal-kelma jisa ġriet ftit u li ġara mbagħad dak iż-żmien meta ġejt biex niggradwa lura kien hemm il-Students Fest tal-Università. Tiegħi minn hawnhekk insellimlu Dr. Matthew Paris dak iż-żmien kien fil-KSU fil-Kunsill tal-Istudenti u kien ċempilli u qalli smani qalli nixtieqek tuħuksem fil- qalli issa laqsir ta' artist biex jinbidli saqajja. Għax da ovvjament. Qalli nixtieqek qalli tuħuksem fil-produzzjoni tagħna issa. Għatlu t-ċajt, għatlu t-ċajt, għalli għakina t-spensi ta' darba u daqsek f-moħi, għalli għalli l-bisserieta, għalli t-ċajt għamil auditions, mort għamil auditions, bieċajt għamil t-students festu kol.
minn hemmhekk radni xi ħadd fil-produzzjoni tal-klikka, kienu kellmuni u mbagħad ħaġa sejk iġib l-oħra. U minn hemm mbagħad isek oġġett bdejt iktar bis-serjetà, tibda titgħallem naqra iktar. Fi fakku ħadd sejk, illum il-ġurnata qed narawk wieħed mill-protagonisti ta' Strada Stretta, l-istorja ddur miegħek u ma' Tarin magħkom it-tnejn kważi. Il-pass tiegħek, il-vjaġġ tiegħek minn klikka għal Strada Stretta. Inti qed tieħu xi coaching fil-acting jew qed tħalli f'idejn id-direttur biex jiddirigik inti u jew qed tħossa li għandek bżonn. Ħa ngħidlek, semmejthom inti ma semmejthomx jiena, hemm ġiex diretturi li huma bravissimi u hekk ukoll mhux biss insellimhom imma nirringrazzjahom li huma Stephen Dalli u Justin Farrugia, kulħadd jobbihom issa li huma li mhux kif ukoll il-mara ta' Steve li Audrey li tikteb il-lista. Huma nies bravissimi, huma nies li nitgħallem iva, nista' ngħid minn għandhom, ħafna minn għandhom, id-direzzjoni tagħhom mhux biex huwa tajjeb fis-sens ta' jgħidulek x'tagħmel, iżda jiġilu tħossok komdu ħafna. Kif naħseb nista' tjapprezza wkoll, jitlu f'ħafna dettall viżavi l-props, viżavi il-ħwejjeġ, jgħodu attenti, li għaliex kont kant tkun battikata x'kont qed tifilmja xi xena fit-triq tgħaddi xi karozza minflok antika xi waħda moderna każ dawma titteġa' tibda mill-bidu. Imma dawn huma dettalji, dawn huma affarijiet li ovvjament jagħmlu l-programm iktar interessanti u tolli inspirat ħafna mill-mami u mid-daddi, fil-fatt ikolha ngħidu li inti family żbuħ laqgħod mami żbuħ bisse. Ngħidu daqsxejn milli madinja ġejjin mami u mid-daddi? Il-mami daddi tiegħi huma ġiex personalitajiet differenti kompletament. Ftit minn nies forsi jafulhom li tiegħek kienet tagħmel programm ukoll fuq television u jarawha bħala Rek naj krolla da villin kun kattin. Jew jaraw pala blidem blant ħafna, veri. Jek hemm frażi li magħrufa magħha hija l-big no-no. Big no-no, proset, u tal-imruha. Li outspoken ħafna dik li tħossha tajda, imma nista' nissugarakom u kinsilmela wkoll hija persuna ġenwina ħafna b'alba kbira u jina. Huwa karattru, wara karattru. Karattru tagħha. U pjuttost misiru differenti u naqra iktar reservat, naqra iktar kalm, u bejnithom għandhom balance ħelwa ħafna. Ħafna nies isaqsuni inti lejn min tipprova. Prova il-min tiġbaħ l-iktar. Il-verità li nipprova kemm jista' jkun fil-bilanċ. Bilanċ. Forsi nieħu. Ekku, dawn huma l-mami u d-daddi. Eżatt, eżatt, dawn huma l-mami u d-daddi. Għalmin aktar kien fil-birthday tal-mami tiegħi hemmhekk. Nsellmulhom minn hawnhekk. Nsellmulhom minn hawnhekk. Jiġifieri ħala min għandna trabbejt bil-valuri tal-familja u vera nemmen bihom. Ekku, għaliex Kamil? Mela storja oħra msomma mhux twila, pjuttost qasira actually. Missieri għandu ħanut ta' xar li jismu Pierre Kamil u dak iż-żmien l-iskola jsox il-ħanut kien magħruf, it-tfal kienu dejjem jgħidu li hekk għalfej missieri semma l-ħanut Pierre Kamil. Ma jista' jkun forsi ma kellux biżejjed flus biex ħares għall-aħħar tliet titri, ovvjament kamilleri. U forsi ġiet hekk. U jista' tista' tgħid palla laqam jista' baqgħet isa' ġiet mod għalili. Ġi stage name illum. U ġi stage name ġurnata. Ħuk u inti, x-relazzjoni hemm bejnek u bejn Dejl? Mela bejn u bejn Dejl hemm erba' snin bażikament. Relazzjoni tajba ħafna, ovvjament inħobbu wkoll ħafna nispera li ħobli li huwa. Dejl bħalissa wkoll qed jistudja qed jagħmel kors ta' PE biex isir PE teacher. Inti tħobb ukoll sports. Iva, jien fil-fatt ukoll gradwat bħala PE teacher, ftit nissja fuq għadu. Mela erba' llim huwa mal-bejn. Sfortunatament qatt ma kelli ċans li. Staff meeting, eżatt. Aħjar jgħid, xi għad bil-holidays palissa. Spiċċajt ħe naħdem fi xogħol ieħor, imma bażikament nħobb ħafna mhux biss l-isport, l-isport huwa passjoni tiegħi, iżda wkoll ħobb ħafna tfal. U nara għani xi darba forsi apparti mill-papà anke nagħlem il-pik. Faċ ħaġa interessanti li nixtieq nsemmiha palissa qed nitkellem mal-Ministeru tal-Edukazzjoni għax ħaġa vera nħobb għax nħobb ħafna tfal li fejn naħa nkunu forsi qed nduru l-iskejjel ta' Malta biex nagħti talks kontra anti-bullying li hija xi ħaġa li vera hija għall-qalbi, hemm xi ħaġa li vera apprezzajt li ġew bija din idea u paspeċi qed looking forward li. Għaddejt minn bullying meta kont żgħir? Aħna kelli esperjenzi fejn jiena kont fitma u għalhekk kienet naħseb xi ħaġa li ma kinux jafu dak iż-żmien imma naħseb
meta evolvit l-istorja, jisa iktar għamlet sens li forsi jużaw li biex nwassal dal-messaġġ. Mi somm indunaw li hemm ċertu nies li jaraw sa da stretta li jisa forsi ċertu nies sa dik l-età ta' 12, 13, 14 li forsi xi kultant iħossuhom f'dak l-istadju li minant omhom missierhom forsi ċertu affarijiet ma jismawx minnhom. Forsi minni forsi kelma waħda taf tiswa ftit iktar minn at that stage minant xi dinitu. U jiena vera ħadd gost li kellhom fuq il-ħaġa li very looking forward għalija. Apparti din id-dinja mbagħad hemm id-dinja l-oħra, il-professjoni tiegħek fejn naturalment taqla l-ħobza ta' kuljum, u hemmhekk hemm Ben ieħor, hemm Ben fil-proprjetà, illum il-ġurnata anke bil-Boutique Hotel fil-kapitali tagħna. Għadha proġett xejn il-bot il-verità imma għadha l-proġett tal-qalbi ħafna, hija proġett fi. Nawgurawlek aħna. Iva, ningrazzjak. Again, hija passjoni tiegħi il-proprjetà kont bdejt waqt li kont jgħid l-università u jsalek ma kellix l-opportunità mmur nallem. Hija xi ħaġa li kif qed tgħid inti, sorry, kif qed tgħid jiena li għadha l-bot ħafna, iżda jekk alla jrid adapita dan nkunu nistgħu nibda nopera dal-post żgħir li għandi l-belt jiġifieri. Again, hija xi ħaġa li l-belt issa daqqa waħda vera ħadet spinta il-baranin issa aħna l-Maltin qed napprezzaw xilhom japprezzaw il-baranin. Huwa xi ħaġa sabiħ ħafna. U naħseb illi minn hemm ġi inspirat ukoll l-idea ta' strada stretta mill-push li qed nagħti bħalissa l-belt Valletta. Issa ġiet kollox torna l-kwietin dal-waqt ukoll ġejjin ukoll issa kollox. Aħna naturalment Ben kull ġimgħa nippruvaw nippromovu ukoll il-qari ma' dak kollha li qed isegwu l-programm, speċjalment maż-żgħażagħ u teenagers, imma għal kulħadd għall-familja kollha aħna. Inħobbu nwaslu dan il-messaġġ li importanti ħafna li anke tfal jaraw lilna l-kbar naqraw ħalibek jittieħdu minn din id-drawa pożittiva. Għalhekk però m'għandniex ktieb daqstant pożittiva għaliex għandna The Rise of ISIS, drajja vera ta' kif hu maħsub li bdiet l-organizzazzjoni terroristika ISIS. Wara lill-pubblika l-ktieb dwar l-Al-Qaida l-awtur juri l-fatti storiċi li fil-fatt waslu għall-Istat Iżlamiku u l-qawmin tal-ISIS. Joby Warwick f'dan niktieb Black Flags nirregalawh lilek grazzi għall-Agenda Bookshop. Grazzi ħafna Dew, thank you very much. Ecco, interessanti ħafna dik l-intervista li kellna ma' Ben u konna nitkellmu ħafna dwar ix-xena ta' drama u fil-fatt l-intervista li jmiss ma' Marja Pija se tkun oħra dwar id-drama però din id-darba fid-dinja ta' ċinematografija. Ekku, fa' ħamorru fid-dinja ta' ċinema u se mmorru biex naraw l-ewwel trailer tal-film li se nitkellmu dwaru minn hawn u ftit ieħor. Dan huwa trailer tal-film 20,000 Reasons.